BirdLife Malta għadha kif nediet inizjattiva ġdida u innovattiva, Bird Adoption Pack li jista' faċilment jintuża biex jingħata bħala rigal fl-istess ħin li dħul kollu minnu sejjejn biex BirdLife Malta tkun tista' tiffinanzja l-ħidma tagħha brabta mal-konservazzjoni u l-ħarsien tal-asafar fil-Gżejjer Maltin. Il-fondi li se jidħlu minn din l-iskema ġdida se jmorru għax-xogħol li twettaq din l-NGO biex tipproteġi l-asafar ta' Malta u l-habitats tagħhom kif ukoll biex jiġi mħares l-ambjent ta' Malta u Għawdex b'mod ġenerali. Ħriġna b'dil-idea illi nagħmlu dak li qed insejħulu Bird Adoption Pack fejn nofru lil dawk li appoġġjawna s-supporters tagħna sabiex għal prezz ta' 20 euro fis-sena jadottaw it-invented commas għasfur. L-Adoption Pack jinkludi print oriġinali ta' pittura bil-watercolor, xogħol l-artist u volunteer ta' BirdLife Malta Nimrod Mifsud. Aktar minn hekk hemm 3 prints differenti li wieħed jista' jażel minnhom u li juru 3 speċi differenti u popolari ta' ansafar ta' Malta. Nitkellmu fuq il-Peregrine Falcon, il-bies, li allura jirrappreżenta l-ħidma kontra l-illegalitajiet l-asafar feruti u midruba li niġbru anke minħabba l-kaċċa. Għandna l-Merill, ma jistax ma jkollokx il-Merill għax huwa l-Asfur Nazzjonali ta' Malta li jissimbolizza l-ħidma li nagħmlu fil-qasam tal-edukazzjoni li huwa pilastru ewlieni tal-ħidma ta' BirdLife Malta, u mbagħad għandna iċ-ċiefa l-Scopolis Shearwater li tissimbolizza allura l-istudji ir-riċerka li nagħmlu anke b'finanzi mill-Unjoni Ewropea. Min barra l-print ta' daqs A4, kull wieħed minn dawn il-Bird Adoption Packs jinkludi wkoll ċertifikat ta' adozzjoni li jista' jiġi personalizzat, information sheet b'tarif dwar kull wieħed mit 3 speċi li jistgħu jiġu adottati, aġġornamenti elettroniċi regolari dwar il-ħidma ta' BirdLife Malta kull 6 xhur, kif ukoll kopja diġitali tal-Bird's Eye View, ir-rivista li toħroġ BirdLife Malta 4 darbit fis-sena għall-membri tagħha. Dan kollu għal prezz ta' 20 euro fis-sena. Aktar dettalji dwar din l-inizjattiva reċenti ta' BirdLife Malta jistgħu jinkisbu mis-sit elettroniku tal-istess għaqda.